Il-Ministru Joe Etienne Bela skomdu joħroġ u għal sħabu fil-kabinet il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri brabta mar-rapport tal-Kummissarju tal-Standards li kundanna żewġ promotions illi natat il-mara ta' Bartolo Amanda Muscat pagata eluf illi tisboq sansitra dik ta' Prim Ministru. Waqt dibattitu ma' Shadow Minister Adrian Delija fuq l-RTK, Andrew Azzopardi staqsa lill-Ministru Abela jikkundannax lil Bartolo u Camilleri Bela skomdu ma jaqbisx għal sħabu minflok jgħid illi ara u xtar il-rapport u li għandu fiduċa fil-Kummissarju ħeġġu jagħmel li għandu jagħmel. Il-rapport tal-Kummissarju għall-Standards rajtu dan Kummissarju tal-Standards li jiena u sħabi ivvotajna għalih, għandna fiduċja fih. Il-proċess jitlob li il-Kumitat għal-ħarsin tal-Standards tal-Parlament jaġixxi u jagħmel li għandu jagħmel. Jagħmilha ċara illi hemm ksur tal-etika mill-żewġ. Ħajkolli nerġa' nirrepetilek, jiena il-rapport tal-Kummissarju tal-Standards rajtu xtartu jiena dik mhix xi ħaġa li taqbel u ma taqbilx magħha. Sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista żvelaw ma' Net News li Roberta Bela għandu qasma fil-grupp parlamentari boħut jimbuttaw għat-tkeċċija ta' Clayton Bartolo minħabba l-biża ta' emoraġija ta' aktar voti. Iżda l-xi raġuni l-mexxej tal-Labor ma jridx jimxi bl-istess scale illi mexa mal-eks Ministru Justin Caruana. Lura s-suġġett tas-saħħa ġo Etienne Bela żvela li sallum minkejja da snin kollha il-magni mweda r-riċerka kontra l-kanċer dawk tas-cyclotron għadhom mhux qed jiffunzjonaw. Dik hija suġġett li hija subġudice, jiena ħanerġa' ngħid. Subġudice ġifieri magnat li nfaqna l-flus fuqha solita. Ġifieri nixtieq konna fjek din għal se tintuża. Hija bħalissa hija parti minn kawża fil-qorti. Imma ġifieri mhux qed tintuża? Le, mhux qed tintuża. Dan minkejja illi fix-xhur illi għaddew kemm il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll l-eks kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia illum fit-tmum ta' Transport Malta taw x'jifhmu illi dan il-proġett issa huwa lest. Intant f'ammissjoni tiegħu stess il-Ministru tas-Saħħa saħaq illi jaf illi hemm in-nuqqasijiet fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei huma konxi bl-issues illi hemm u għalhekk qed jippruvaw jirranġawhom. Finalment ix-Shadow Minister Adrian Delija insista illi l-11 sena mitlufa taħt Vital Stewart għadna tinsofruhom sallum. Hemm investiment kbir li jrid isir għax għal 11 sena ħlejna, armejna, insterqu b'kompliċità 400 miljun. Jien waħda nixtieq nisma' illi minkejja li daw inħlew, minkejja li daw insterqu il-11 sena żgur mhux se nġibuhom lura għax għaddew. Imma il-funding ta' dak li suppost sar, il-funding biex niprovaw we claw back the lost time and investment. Għanna l-abbilta illi nigarantuħ l-poplu. Delija fakkar ukoll illi, sallum, il-Gvern tal-Labor għadu ma kwantifikax kemm qed jitlob għad-danni fil-qrati Amerikani, kif il-claim biex inġibu flus il-poplu lura sissa għadha ma saritx.